kien iż-żmien ikonna żgur li naslu kull imkien qatt ma dubitajt li bis-saħħa ta' xulxin naħdmu fl-imkien u niksbu dak li hu l-aħjar intu jien bla tmiem. Mija jemmint bħal dejjem sibtek kull fejn fittixtek qatt ma bżajt fl-imoddi u wisq inqas mill-futur qatt ma qalb elibna dak li kien ġej bejnietna bqajna flimkien insaħħu dak li tagħna kellu jkun. Illum ma ngħixux mingħajr xulxin anki jekk sibna xi xkiel li jipprova jkisser dak li bnejna bqajna nemmnu hemm fina valur li mexxina f'kull triq fi żgur. Mija jemmint bħal dejjem sibtek kull fejn fittixtek qatt ma bżajt fl-imoddi u wisq inqas mill-futur. Nibqgħu dak li aħna ridna aħna dejjem sibna tibda mod ma fridna għax konna b'saħħitna kull jum jista' jkun li jkun nagħmlu kuraġġ kull meta tonqos il-fiduċja kull mument li għandna ġid li ma ħallejnax qatt jaħrabilna. Is-sodi konna wiba iktar nibqgħu ħalli naqx li jiġi nistgħu nilqgħu flimkien id-dejn nimxu fitxu ta' kollu li kien miżmu merfuħ għalina kemm il-darba sibna tentazzjonijiet li ma ridunix komplu nsaħħu li mħabba tagħna jitnejn flimkien. Dak li kien ġej bejnietna bqajna flimkien insaħħu dak li tagħna kellu jkun.